Jinqiegħed iwettkom politika ta' fatti u verità. Ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew qiegħed jitrasmetti ruħu fl-elezzjonijiet tal-Kunsilju Lokali iżda rridu nibqgħu saqajna mal-art. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ħamis filgħaxija żar is-sala tal-voti fin-Naxxar wara illi l-Partit Nazzjonalista kompla jaqleb aktar maġġoranzi. Bla dubju, iż-żidiet straordinarji f'diversi lokalitajiet komparat ma' tnaqqis straordinarju tal-Partit Laburista f'diversi lokalitajiet, ikompli juri xejra ta' poplu illi għażel illi jillibera ruħu mill-politika tal-ingann, mill-politika tal-qerq, mill-politika tal-PR biss u mhux mill-politika tas-servizz u jażel politika aktar fatwali, aktar qribu, politika illi qiegħda biss interessata illi tgħin lill-persuna. Bernard Grech sostna li dawn il-kisbiet waslu frott l-esperjenza u x-xogħol grazzi għal programm elettorali ċar u insista li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jissaħħaħ. Nibqgħu saqajna mal-art, nibqgħu b'responsabilità naħdmu għaliex aħna qegħdin hawn biss biex intejbu il-ħajja tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li issa il-ħidma trid tkun waħda kostanti favur il-ħajja tan-nies, politika ta' fatti u verità. Il-Partit Nazzjonalista mhux biss qed jiżdied, qed jissaħħaħ, imma l-poplu qiegħed jafda iktar li l-Partit Nazzjonalista mhux biss billi jagħti aktar siġġijiet f'ħafna lokalitajiet, imma wkoll billi tagħ il-maġġoranza u wkoll it-tmexxija f'numru wkoll ta' lokalitajiet.